Fl-aħħar jiem ħareġ li l-Gvern iddeċieda li pajjiżna ma jieħux sehem fl-istudju PISA, studju professjonali li jikkalkula fejn jinsabu tfal tagħna fil-qasam edukattiv meta kkumparati ma' studenti daqshom f'pajjiżi oħra. Deċiżjoni li ser tfisser li pajjiżna ser jibqa' mingħajr statistika tant importanti għal snin twal. One News ħalew reazzjoni tal-professur Karm Borch li serva bħala dekan tal-Fakultà tal-Edukazzjoni fl-Università ta' Malta. Jgħid li din id-deċiżjoni lilu ħasditu. Bħala akademiku u riċerkatur sintendi jiena personalment inħsat. Iddeskriva dan l-istudju li jsir mill-OECD, il-grupp tal-pajjiżi l-aktar żviluppati fid-dinja, bħala eżami tal-kuxjenza ta' kull 3 snin. Studju li jittieħed b'serjetà kbira minn ħafna pajjiżi u li permezz tiegħu kien hemm pajjiżi li anke bidlu l-kurrikulu nazzjonali tagħhom. Tant huwa meħud b'serjetà li ħafna pajjiżi ħadu miżuri drastiċi, bidlu l-kurrikulum, bidlu l-politika u d-direzzjoni edukattiva tagħhom. Ikkummenta dwar ir-raġunament tal-Gvern Malti fejn intqal li Malta mhux ser tieħu sehem f'dan l-istudju għaliex diġà ħadet sehem fl-edizzjoni tal-2009. Il-professur Borch qal li pajjiżi oħra ma rraġunawx b'dan il-mod. Tħabbira uffiċjali tal-Gvern Malti kienet li isma' m'għaddix biżejjed żmien. Però jien li nista' ngħid bħala akademiku li kien hemm 3 pajjiżi minn dan il-grupp ta' 2009 plus li ddeċidew li jipparteċipaw issa mal-grupp ta' 2012. Ġifieri kien hemm pajjiżi li ħassew li mikelli forsi r-riżultati ta' 2009 plus kienu viċin xorta waħda jipparteċipaw. Qal li deċiżjoni ser iġġib għatta konsegwenzi fosthom li Malta ser tkun assenti mid-diskussjoni internazzjonali dwar il-qasam edukattiv. Nuqqas ta' Malta ifisser anqas informazzjoni xjentifika u komparata dwar ħiliet u lidna, in-nuqqas ta' preżenza fid-dibattiti ta' xejra komparattiva internazzjonali għax ovvjament Malta se tkun assenti u sintendi se jkollna anqas materjal aġġornat li informa lil politika edukattiva fil-pajjiż.